Santam Siro, tale Beno, tale Spirito Santo. Amen. Il grazie a Tasine Gesù Cristo, ne ma batalla, odata lo Spirito Santo, tu ma come con. Scusa, oro anata, le brei natart, e a nido le che ne è problema tecnica, ma che ne è problema tecnica. Che ne è problema? Le già at marici, le già andare le potesa, e gli fili, tac tempesve. Che è un offro di utesa, veramente di utesa, per altro. In etno fiale o net, al Dagledin e al l'anniversario, mo speciale l'anniversario da Switch, mo speciale io, Rocello, Maratia, Andrus, Pannu. Nis alla la lista collo sul computi, na di prafna bel si, bel clim, bel amil, o bella alleit marieti. Tiatie, blagbar tiatie, għalli kent l-obl maqadza Marija di għanfejġni, il-lanġ għaddi sin kolla u l-kom uti, stobu għalli għalmu li għalla tana. Iħenna li għalla li jista kollox, jaffrinna d-nubietna, u jwassanna għalħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Bil-misteru tal-ejt mulej, inti ġeddit natura tal-bniedem. Skont id-dinjeta li kellu fil-bidu. U li mlejtu bid-dama tal-qawmina l-ħajja. Aħna unġeddu kull sena t-tifkira ta' dan il-misteru. Fiċċa kontan nitolbu l-ħnina tiegħek biex dak li issa qegħdin niċċelebraw bil-fidi niksbuh bimħabba bla tmiem fis-sema. B'ibnek Ġesu Kristu żidna li huwa Alla li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal-dejjem ta' dejjem. Għalhemm il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien qam il-qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Saduċej u mimlija bl-għejra meddew idejhom fuq l-Apostli u xeħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl Anġlu tal-Mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs, ħariġhom barra u qalilhom. Morru fit-tempju u xandru lill-poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u filgħodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħallu. Imbagħad ġie l-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu sejjaħ laqgħa tas-Sinedriu, il-Kunsill kollu tax-xjuħ ta' Iżrael u bagħad iġib l-apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru. U ma sabuhom biex fil-ħabs u reġgħu lura bl-aħbar u qalulu. Il-ħabs sibnieh imsakkar tajjeb u l-assiesa kienu ħdejn il-bibin. Iżda x'kien ftaħna ma sibna lill-ħadd inġew. Għal din l-aħbar il-kumandant tat-tempju u l-qassisin il-kbar baqgħu mħassbin fuqhom u fuq x'seta' ġara. Imbagħad ġi xi ħadd jgħidilhom. Dawk li intom x'ħittu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħalmu l-poplu. Il-kumandant tat-tempju mara lihom mal-qaddejja u ġabhom miegħu.
iżda mhux bil-forza, għax kienu jibżgħu lill-poplu jaħħaġġarhom. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kulħin inbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħ ar-ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża tiegħi ħelisni. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ħarsu lejh u jiddi bil-fer wiċkom u ma jkollkom x'għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. L-anġlu tal-mulej jaqsis madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħnisu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jistken fih. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Bil-wief għall-Evanġelju. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-nibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal Nikodemu, Alla ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilefx iżda jkollu ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baħx l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaħam id-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx kundannat. Iżda min ma jemmenx huwa ġa kundannat għax m'emminx fl-ibeżem tal-ibnu l-waħdini tal-Alla. U l-ġudizzju huwa dan. Li ġaw l-fiġġieri fid-dinja. Imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażin jobgħod id-dawla u ma jersax lejn id-dawl biex jmilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'imilu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu.
inti temmen fl-anġlu. Inti temmen li ekkiri talla jiftaħ il-bibin. Kull meta naqra l-atti tal-apostli, kważi kolli aħġ kbir nejt ma kemm nixtieq li nkun qed ngħix f'dak iż-żmien tal-apostli. Qegħdin fil-ħabs. Bla sisa. Jiġi anġlu jiftħilhom il-bibin, joħorġu. Il-bibin jibqgħu magħluqin wara. La sisa ma jindonawx. Imma l-iktar ħaġa li laqgħet it-tnejja, x'qalilhom l-anġlu? Mhux aħarbu witilqu. Erġgħu morru fit-tempju, morru għalmu. U ma ninsewx li l-anġlu huwa messaġġier tal-imgħallem tagħna. Qed naraw kemm it-tagħlim huwa importanti. Morru xandru, morru għalmu, morru għidu l-veritajiet. U l-Apostli, mimlijim l-Ispiritu Santu. L-għada marru fit-tempju ixandru u jipritkaw. U jenna namme mistoqsija u nejt. Fejn huma dawk li qegħdin jipritkaw? Fejn huma dawk li qegħdin ixandru? Fejn huma dawk li qegħdin jagħtu xhieda? Fejn huma? U mela m'hawnx. U mela m'hawnx minn ixandar. Imma min jisma' ma jiġi għad każ. U x'għandna nxandru l-huma? Mhux dak li Ġesu għalilna llum fil-Vanġelu. Alla jekk ħab lid-dinja li tħallibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax alla ma rridx li jikkundanna l-bniedem. Imma li jsalvaħ. U min jemmen huwa salvi ma min m'emminx ġiġa kkundannat. Tal-ħin fundamentali li qalu Ġesu stess. Alla ħabb il-bniedem. Alla jiġri wara l-bniedem biex jisalvaħ. Imma titemmen fih. Għax hekk ma temmenx fih. Tkun qed tikkundanna lilek innifsek. Tkun inti qiegħed tagħlaq il-bibien. L-anġlu feżaħ veru il-bibien tal-ħabs. Imma Ġesu fetħinna l-bibien ta' qalbu. Imma rrid nemmen fih. Għax hekk ma nemmenx fih. Inkun qed nagħlaq il-bibien. Ma nkunx qed nemmen fih. Kun qed nikkundanna lil innifsi. Għax hu t-tawla. U t-tawlu l-verità. It-triq il-verità u l-ħajja. Mulej Ġesu nitolbok. Meta nkunu għaddej momenti jibsi. Unkunu qegħdin naqtaw qalbna billi nagħtu xhieda. U ngħidu l-verità. U forsi nibżgħu nitkellmu u wissu. Mulej Ġesu. Ibgħatilna l-aġlu tiegħek. Ħalli jiftħilna mhux il-bibien tal-ħabs. Imma jiftħilna. Il-vuċi tagħna, il-fom tagħna. Għalli nxandru il-verità. Għax il-verità biss teħlisna. Malina, evangelisti, apostli, għad-disin tagħna. Biex ma nibżgħux inxandru dak li xandartu int. Idħol għalina int, Marija, omm il-Knisja, omm l-alkohol.
malik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miħak. Mbirka inti fost il-nisa, mbirak il-frod tal-ġuftijak ġesu, għattisa Marija u Malla, itlobalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Fittju jidek tajna l-ħobb li għedin nafrulek. Rotalatu xoll b'nidem li minnu s-sena din l-ħobb stal-ħajja. Birek, Alla, għal-tijem. Birek jint mulli għalla tal-ħobb inkollu. Għax fittju jidek tajna l-imbil għedin nafrulek. Rotalatili għu xoll b'nidem li minnu s-sena din l-ħobb tal-ħobb. Birek, Alla, għal-tijem. Il-qanu mulli għalla tħana. Li unid ma' qudiemek u għamil kun joxbada s-sakrifiċċju sejrin nafrulek naddafnu mlej mezzuniti u d-nobti għaj. Tolbuħuti sabiex dan il-sakrifiċċju ti għajutakum ikun joġu bil-Alla l-Misir u li jista kollox. Jilqal mulej minidej, sakrifiċċju għat tifir u l-glorja ta' ismu, għaxtiġijiet ta' għana u tal-Knisjom għadsa kolla tijaw. O Alla, u dan il-sakrifiċċju għaddis li sejrin inċetu, interesant nalik. U tajtna seminatura tijak Alla u jħedu l-għoli, għamil li permess ta' għajja tajba, niksbu l-verita tijak li jinti għarrafna. Bi-Kristu, sinna. Amen. Il-mulej ma'kum. Miegħek ukoll. Nerfgħu llum narfu. Nerfgħu li l-mulej. Nisu ħajn il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xira. Sewwa xira tas-sew mulej. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem nisqaru l-glorja tiegħek. Issa ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-ħin tagħna. Bih li tiddaw li twieldu għal ħajja tagħhom. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu. Għax il-mewt jew erdet il-mewt għana u bil-qawmin tiegħu għamna l-kol għal ħajja ġdida. Għalhekk dan il-feħ tal-għid imxenet ma' kullum kien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jintlew bilgħena u l-qawwin tas-sema ma setgħet tal-għan x'inġnulek innu ta' glorja u bla ħeda jtejnewlek. Qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-Eżeġdi, isma' witu l-għardinija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawit. Inbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna. Flowly, that's my way. Għaddis tassew int mulej. Inti l-ħajna ta' kullu tisija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek.
biex isiru għalina l-ġisem u dem ta' sidna ġesu Krista. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati. Għal-ħobs. Raddi l-ħajr. Għasa. Tali disċibli tiegħu qal. Ħudu. Kullu l-kol minn dan. Għax dan huwa ġism. Li jien nagħta lik. Ekku kol wara l-ikla xal-kalċi. Reċarat il-ħajr. Tali disċibli tiegħu qal. Ħudu. U xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-baħt ixtieq li jibqa' għaltejjem. Id-demm jixxieri tal-iku. Għal-maħfra ta' t-nabijiet. Għamlu dan t-fkira tiegħek. Tajibni kelazi jisina ġesu Krista. Bati għannu bietana. Walta għu ta' dinja kol. Ġiħil passjoni ħajxa tijaw. Ġiħil passjoni ħajxa tijaw. Ġiħil passjoni ħajxa tijaw. Ġiħil passjoni ħajxa tijaw. Ġiħil passjoni. Mandelaċ, għal-erwieħ, ta' t-tinja. Tħalli l-ebda għattra ta' temmek, ta' nxtara ta' ġejn. Dallu misteru tal-fidi. Dabru mawtijak, mulli. Nxandu bil-ver għamin tijak. Istennew, sama tiġi fil-glori. U għalek għamna namlu dam tifkira tal-mewt u għamin ta' sijid il-ġesu Kristu. Nofru lek mulli l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni. Irrodu lek ħajja tal-joġbu kittal għana u t-tiemek biex naħduk. Bicċu kontan li torbu l-Spiritu Santu jaqqadna bġisem wieħed. Li jena li naħdu sem il-ġisem u t-tem ta' Kristu.
افتكر مولاي في كنيسيتي لكن مش هيرتا ماتيني أقول وتقف المهبة في مكين مع البابا فرانشيسكو ولا جيس أوف دانا جاس لس أوف جوزف لأتيينو من سجر دواتين مع المينيستريتي أقول افتكر كل فوت نالي رأدو بيتا مدى أومين افتكر في الميتين كل دخلهم قديمك في الدول تسبتيك خينا لينا الكون يتربوك أتينا وكل الويرت تنعية تديم في مكيمة ماريا الفجن قاد صوما لومنا سان جوزيب ما سان باو مسينا أتسين بروتيتور كل تانا ليش في الببرية تيك سم البدو تدينيا أمل مخم انفهروك الزبوك جسو كريست ابنك بكريستو ما كريستو في كريستو ينا تالي لك على مسيلة تستكولاش فلم كيما لسبيوتو السانتو كل جيه و غلوريا قال ديهم تا ديهم أمين وفلم كيما نطلبو التالبة لي علمنا جيسو ستس التالبة تالب السينا السينا لي انت في سماويت ايت قدس اسمك تيجي سانت ناتك يكون لتريتين كيف في السماء اكدا فلارت خبزنا تا كل يوم ماتينا اللوم افرنا نوبيتنا بخل ما نعفو منو هاتي علينا لا تخنيش في تجريب إذا لسنا من تاني اهلسنا نطلبوك مولاي من كل تاني اتينا في تيبا هنينا تيك الباجة في زمننا بش نكونو خيل السادين من نوب ومخاصة من كل الكويت احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا السالفاتور تانا جيسو كريستو مني جيسو كريستو ليت الابوز لتياك انهال للكم اسليم ناتيكم اسليم تياي تخاريس ليل نبيتنا إذا هاريس ليل فيدي تالكنيسيا تياك هاتي اسلمو لا دلين تتريد فيها انت لديشو السلطان قال ديم تا ديم الباجي تالمولي تكون ديم معكم آتو الباجي لشوشي الجسم في المكين مع الدم تسيدنا جيسو كريستو يكون نسوه من نسات عربنا بيوم الغاية تدهي أمين خروف تالا لتناخي النبي التدنيا خينا لينا خروف تالا لتناخي النبي التدنيا خينا لينا خروف تالا لتناخي النبي التدنيا أتينا الباجي ولي جيسو كريستو نتعربك لدينة أربينا بالجسم والدم ما تكونش تكون دانا ليا إذا بيهنينا تياك تكون ليا الحسين وفقان تاروخي وجسمي دانو جسو دانو الهروف تالا دانو عداك لين يخيد نبيت تدنيا ولي ما يستوليش لتدخل تا تساف تيه إذا ديت كلمة وعدا وروخي تكون في عاملت أربينا تشو e dono il Gesù la maestà o il Gesù sacramentalmente e malmeno il Gesù spiritualmente e dono l'uatri il verità o il ghaia e dono il tanti sti och le temme fer timo le tama fer troppo il mau giovapic il Gesù
Ruta Kristo atisni. Ci samta Kristo salvani. Ci samta Kristo atisni. Enima tal costata Kristo asenni. Passione da Kristo sabbani. O Gesù anine smani. Piagiti agapini. Saline atin feret mennek. Villado hazin harisni. Pissia da me unti seiali. Ci vadane gilane. Shmalangelo atisni. Jiena mi tinna bnidem. Inġeddet fidejk ja għom immakulata l-wedid tal-mamudija tijaj. Jiena nixħat il-satana. Nid-deċidi li nimxu għarri Ġesu Kristu ktame irib minn qabel. Marija, jiena natin qalbi. Jek joġbuk qabada binna għanta li mħabba l-ġesu. Għamil għadijem iktar attenta l-ħġbi li għandu għalli mħabba għalli rujek. Zom il-qalb tijaj fi qalb safja tijaj. Bix bekk inkun nistan għob il-ġesu li l-ohna għalli mħabba. Jiena nabda kompletament li n-nifsi li l-ek ġismi u ruħu l-ġin tijaj kem interjuri, koll esterjuri u anka l-valuta l-ġin tal-azzjonijiet tajba tijaj. Jek joġbok. Għamili jiena b'dak li jiena dak li għandi kun dem noġbok. Għalli jiena kun fil qalbi makolata mimli għani nati instrument fidejk. Ġikun nistanate l-akbar gloria l-Alla. Jek naqa. Hudni l-ura ġesu. Aħsinni fidejmu l-ilmali joħolġu mil-kustata ġesu. Ejni biex għad ma naqta qalbi mill-lajn ta' minina u l-imħabba tijaw, l-imkien miha għom immakolata. Int li dejjem ta' merrida tal-la, jini naqat miegħek fil-konsagrazzjoni perfetta ta' Ġesu kif offrej nifsu fl-Ispirtu lill-Alla l-Misjer għall-ħajja tad-dinja. Amen. Semmi kien l-Arkanġlu. Dħol għalina fit-tabbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħasib it-nassis tax-xitan. Irażnu Alla intobuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti sin allora ġerew fid-dinja għad il-fejn tal-irwieħ. Amen. Li għada huwa il-15 tax-xahar nifakkarkom dak li jkun hemm fis-santwarju tal-Madonna tas-Samra il-Ambru fejn jkun hemm adorazzjoni fis-skiet mit-8 ta' fil-ħodu sas-7 ta' fil-għaxija. Farendru japprezza ħafna mhux biss il-preżenza ta' dawk li jixtiequ jitolbu f'dan is-santwarju fis-skiet quddiem l-Ewkaristija. Imma dawk li jixtiequ wkoll iġibu xi ikel u anke xi ħwejjeġ biex ikun jista' iqassamhom in-nies fil-bżonn. Aħna għada nkunu qegħdin nagħmlu ittra il-qudiesa wkoll fuq il-Facebook. Nisperaw li ma jkollniex il-komplikazzjonijiet li kellna llum fis-7 u kwart ta' fil-għaxija minn dan is-santwarju. Il-ġimgħa mbagħad inkunu fuq il-television shake għandna ma nafux hekk għandix ankunu qegħdin nagħmlu qudiesa tas-6 u nofs imma mit-8 u nofs il-qudiem inkunu qegħdin nagħmlu programm Ġesu jiena nafta fik. Nitob. Iqaf bi tieba mal-poplu tiegħek Mulej biex kif għaraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbejdu mill-modi tiegħu. U timliħ bħajja ġdida bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej maħkom. Mieku. Baxo rasna ġifu l-barka talla u jberikum għalla li jista kollu xmissir u li ben u li spiritu santo. Amen. Morru iġu fil-bħagġa ta' Kristu. Roddu ħajru.
ma tmorrux ħanamlu l-adorazzjoni bit-talba tal-Kurunella b'ringrazzjament ta' dak kollu li Ġesù għamel matul il-ġimgħa u li hemm li għad. Jesus, I believe. Jesus, I believe. I believe in you. Jesus, I believe. Kurunella tagħnina divina. Sirna li inti f'ismawit, jitqades ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-semejda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina aħfrinna b'dubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalik. La daħħalniex fit-tiġrib, sdeħlisna mid-dinja. Slim għalik Marija, bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, bilek il-frott ta' ġuftija Ġesù. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mtinbi, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Jiena nemmen bħala wieħed imsir li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art u f'Ġesù Kristu bnu wieħed sina li kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu. Tulet Marija f'għexni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu salbuh, miet u difnuh, niżel l-imbu mat-tielet jum għamin bil-ewiet. Tella f'ismawiet qiegħed inaħa tal-lemin tal l-missilis ta' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika. Fil-xirka tal-qandisin, fil-maħfra tal-nubiet, fil-qamu mill-uwiet, fil-ħajja tazmin li ġej. Amen. Missiela tħan, jena nofrilek il-ġisem id-dem il-ruħ divinita ta' jibnek il-azizi na' Ġesù Kristu. Bit-battija d-nubiet tħana, għal-daħuk ta' d-dinja kolla. Ġih il-passjoni ħajxa tħaw. Xenna lina, għad-dinja kolla. Ġih il-passjoni ħajxa tħaw. Xenna lina, għad-dinja kolla. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina wad-dinja kollha. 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 Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Henna li, wad-dinja kolla. Jesus, I believe. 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 I believe in you. Jesus, I believe. Jesus, I believe. Jesus, I believe. Jesus, I believe. I believe in you. Sirete, jena nofrilek.
ابنك العزيز سيدنا يسوع كريستو بتبتيادنا بتانا مال دعوك تاتيني قولا وجيه الباسيوني خايشات ياو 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 جيل باسيوني عايشات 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 ياو Sira tani jena nofrilek il-ġisem id-dem ir-ruħ divinità ta' ibnek l-Aziz ibna Ġesu Kristu. Bit-batija d-nubin tagħna u għal dawn tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. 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 Sira tani jena nofrilek il-ġisem id-dem ir-ruħ id-divinità ta' ibnek l-Aziz ibna Ġesu Kristu. Bit-batija d-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. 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 Gesù t'adoriamo, Gesù t'adoriamo, Gesù t'adoriamo. Sira tien jena nofrilek il-ġisem id-dem ir-ruħ id-divinità ta' ibnek l-Aziz ibna Ġesu Kristu. Bit-batija d-nubin tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. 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 Qaddis Alla,
adis awi, adis immortali, renalina, watinia colla. Adis alla, adis awi, adis immortali, renalina, watinia colla. Adis alla, adis awi, adis immortali, renalina, watinia colla. Litania tra Nina Divina. Mulei Nina. Mulei Nina. Cristo Nina. Cristo Nina. Mulei Nina. Mulei Nina. Cristo Ismana. Cristo Ismana. Cristo il Attalptana. Cristo il Attalptana. Missiere Eternanda. Hen Alina. Ibn Allah, Livdeite Dinia. Hen Alina. Spirito Addisalla. Hen Alina. Trinita Addisalla Uyed. Hen Alina. Ħnina divina li ħreġt minn dan il-missier. Jiena nafda fik. Ħnina divina l-akbar attribut ta' Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina misteru li ħadd ma jista' jifhmu. Jiena nafda fik. Ħnina divina għajn li ħarġet mill-misteru ta' Trinità Qaddisa. Jiena nafda fik. Ħnina divina li minna tiġi kull ħajja u għena. Jiena nafda fik. Ħnina divina aqwa mis-mewjiet. Jiena nafda fik. Ħnina divina għajn ta' mirakli weġubijiet. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħaddan il-ħolqien kollu. Jiena nafda fik. Ħnina divina li nżilt fl-art fil-persuna tal-Verb inkarnat. Jiena nafda fik. Ħnina divina li ħriġt mill-ġerħa miftuħa tal-qalb ta' Ġesu. Jiena nafda fik. Ħnina divina miġbura għalina fil-qalb ta' Ġesu u b'mod speċjali għal-medinbin. Jiena nafda fik. Ħnina divina fit-twaqqif tal-Ewkaristija. Jiena nafda fik. Ħnina divina fit-twaqqif tal-Knisja Mqatza. Jiena nafda fik. Ħnina divina fis-sagrament tal-Mamudija. Jiena nafda fik. Ħnina divina fil-ġustifikazzjoni tagħna permezz ta' Ġesu Kristu. Jiena nafda fik. Ħnina divina li seħibna tul ħajjitna kollha. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħaddanna l-aktar fis-sija ta' mewtna. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tagħtina l-ħajja li ma tintemx. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tkun magħna f'kull ħin ta' ħajjitna. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħarisna min-nar tal-infern. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tidher fil-konverżjoni tal-medinbin l-aktar ostinati. Jiena nafda fik. Ħnina divina li l-anġli jistaġbu biha u l-qaddisin ma jistgħux jifhmuha. Jiena nafda fik. Ħnina divina miġbura fil-misteri kollha ta' Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina li terfana mill-miżerji tagħna. Jiena nafda fik. Ħnina divina għajn tal-għena u l-ferħ tagħna. Jiena nafda fik. Ħnina divina li mix-xejn ġibna fl-eżistenza. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tħaddan l-emejjel kollha ta' jdejn Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina li tinkuruna x-xogħol kollu tiegħu. Jiena nafda fik. Ħnina divina li fija aħna l-kol ninsabu mazza. Jiena nafda fik. Ħnina divina serħa nħelu għallup imnikta. Jiena nafda fik. Ħnina divina tama waħdanija tal-erwieħ b'jisom maqtuħ. Jiena nafda fik. Ħnina divina mistrieħ tal-qlub paċi f'kull biża. Jiena nafda fik. Ħnina divina għaxqa u ferri kbir tal-erwieħ qaddisin. Jiena nafda fik. Ħnina divina tama kontra kull tama. Jiena nafda fik. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħafna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħennalina nitolbuk mulej. Qalb ta' Ġesu kebbes fina n-nar ta' mħabtek. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li ħnina tiegħek hija bla tmiem. U teżor tal-modrija tiegħek qatt ma jispiċċa. Ħares bit-tjieb għalejna u kattar ħnina tiegħek fina sabiex fil-mumenti tqal tal-ħajja aħna ma naqtawx qalbna u lanqas nibżgħu imma b'fiduċja kbira noqogħdu għar-rieda mqatza tiegħek li hija l-istess imħabba ħnina bl-istess Kristus Jiena. Nitolbu.
u għalla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb. Ħallejtina tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nħiemu l-misteru tal-ġisem u t-tem tiegħek. Qed li nħossu fina bl-għajeda dak li rebritilna l-fidwa tiegħek li tgħix is-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Birek li sem imqaddes tiegħu. Birek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Birek li sem ta' Ġesu. Birka l-qalb imqadsa tiegħu. Birek id-dem għażiż tiegħu. Birek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Birek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Birka kbirhom Alla Marija Santissima. Birka l-imqadsa ma' kollat konċezzjoni tagħha. Birek it-tlub li jistaħħa fis-sema. Birek li sem ta' Marija Veġni Wom. Imbirek San Giuseppe Arus Kastismu taħħa. Birek Alla Flanġl Qaddisin kolla tiegħu. Faħru mulejn tom ġnus kolla. Għax kbira jitju bitu magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. U jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Qed li nirringrazzjaw lilek mulej Ġesu. U nirringrazzjaw lilkom. L-appuntament tagħna għalada fis-seba' u kwart ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom iberikkom għala lista kollox xi missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-lejla tajjeb il-kulħadd.